Ninsabu hawnhekk flimkien ma' s-saċerdoti Awċin matul din il-ġimgħa mill-lejt l-hawn biex flimkien ngħaddu jiem ta' formazzjoni u sempliċement ta' ħajja flimkien u ġara dak li ħadd ma kien jistenna li t-tnejn filgħodu waqt li konna flaqa nisimgħu l-aħbar li Papa Franġisku mar lura fid-dar ta' Nissi. Hekk minn barra x-xokk li ħadna fil-bidu il-ħasta kbira l-kol kemm aħna. Imbagħad biex ippruvajna naraw dan kollu fid-dawl tal-kelma t'Alla, fid-dawl ta' Ġesu u fid-dawl ta' dak li għallimna l-Papa Franġisku stess. Il-Papa Franġisku kien bniedem b'saqajh mwaħħlin mal-art imma f'qalbu moħħu għajnejh jaħarsu lejn is-sema tant li kien kapaċi jħares bil-għajnejn bil-moħħ bil-qalb tas-sema lejn kull ma kien jiġri fl-art. Ħares lejn id-dinja b'dan il-mod, id-dinja hija d-dar tagħna l-ulied ta' Alla, id-dar tagħna l-koll li rridu nieħdu ħsiebha. Ħares lejn il-Knisja b'dan il-mod. Il-Knisja mhix magħmula għal perfetti, mhix vetrina ta' nies li waslu, imma hi sptar ta' nies li huma mitulbin, huma dgħajfin u għandhom il-bżonnijiet u d-diffikultajiet tagħhom u allura jiltaqgħu fil-Knisja għax għandhom bżonn tas-Salvatur, għandhom bżonn ta' Ġesu. Is-salvazzjoni. Tagħna idea differenti tal-mod ta' kif għandna nkunu aħna saċerdoti, anki fost in-nies, fost il-poplu ta' Alla, ta' kif għandna nieħdu ħsieb u nħarsu l-iktar lejn dawk li huma l-aħħar, lejn dawk li huma foqra, lejn dawk li huma batuti. Franġisku għejna verament nifhmu narfu l-opri tal-ħnina u ngħixuhom. San Franġisk li ħares tiegħu għażel il-faqar bħala il-karatteristika prinċipali ta' ħajtu u Franġisku nistgħu ngħixu li mexa fuq il-passi ta' dan il-qaddejs li għażel mhux biss ismi ma' wkoll il-programm tiegħu. Hekk Franġisku għalina l-koll huwa modell huwa dawl fil-Knisja b'mod speċjali li tgħinna fi żminijietna nieħdu ħsieb u nħarsu lejn dak li hu l-iktar essenzjali. Il-milem tal-lum ifittex u għandu bżonn il-biberija ta' xulxejn, il-fraternità bejnietna. Minħabba f'hekk Franġisku jiktar dik l-enċiklika importanti Fratelli Tutti. Imma Franġisku nħoss jibqa' l-iktar imsemmi magħruf fl-istorja bħala il-Papa li tella li beda diversi proċessi fil-Knisja, proċessi mhux ta' bidla fit-tagħlim, mhux ta' bidla fl-essenzjali, imma proċessi ta' bidla ta' adattament. Il-Knisja hi magħmula għan-nies tal-lum, mhix magħmula għan-nies tal-bieraħ. Anzi, il-Knisja magħmula għan-nies tal-lum u magħmula biex tgħin il-bniedem ta' għada isib rifuġju, isib salvazzjoni, isib ħelsien. Jalla. Hekk issa li minn hawn ftit ieħor il-kardinali se jinġabru flimkien biex jażlu lis-suċċessur ta' Franġisku, biex jażlu l-qaddej tal-qaddejja, Jalla dan il-qaddej tal-qaddejja bil-qawwa tal-Ispirtu Santu jimxi fuq il-passi ta' Franġisku u jkompli jiftaħ il-proċessi li beda Franġisku u jekk hemm bżonn jiftaħ oħrajn ġodda, mod speċjali jiena ngħid hekk fejn jidħol ir-rwol tal-Knisja bħala qaddejja tad-dinja, bħala qaddejja tas-soċjetà, l-Knisja mhix magħmula li hawn imma magħmula totalment tad-dinja u l-irwol ta' kull persuna fil-Knisja, jekk hux raġel, jekk hux mara, jekk hux tifel, jekk hux żagħżugħ. Hemm bżonn li verament kulħadd isib postu u jħossu f'daru fil-Knisja futur.